Hekk kif ħafna huma dawk li jmorru jommu fi xtajtiet madwar pajjiżna, tul dan is-sajf kienu ħafna li nnutaw in-numru kbir ta' bram li ddomina fl-ibħra Maltin. Dan apparti il-fatt li ġiet innutata brama daqsxejn imdaqsa fil-Kosta Maltija. Din hija dik li qed tissejjaħ bħala tal-qassata jew anke tal-lampuki. Dan l-aħħar isem ingħata lil din it-tip ta' brama propju minħabba li din tiġi fl-istess staġun tal-lampuki. Dwar din il-brama għan jiskellem ma' deputat direttur tal-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent l-Era, Darren Stevens, li qal kif din il-brama ilha magħna għal diversi snin, iżda riċentament din żdiedet. Mhix speċi invażiva, hija speċi indiġena, ġifieri minn dejjem kienet hawn Malta. Li qed ninnutaw però fil-Mediterran li qed tiżdied fin-numru f'ċertu postijiet. Ħafna mit-teoriji huma li qed jisħon il-baħar possibilment minħabba tibdil fil-klima, l-hekk imsejjaħ climate change. Fl-intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, Stephens irrimarka wkoll kif din il-brama partikolari ma tweġġax lil dak li jkun li jmiss magħha. Bħala brama ma tagħmilx ħsara lin-nies, ovvjament ma tix tmur toqgħod taqbada u tilab magħha, ma hija essenzjalment brama mdaqsa sabiħa. Dan is-sajf din il-brama bdiet tidher fil-Baħar Malti anke qabel l-istaġun tal-lampuki u dan huwa kaġun tat-tibdil fil-klima u l-isħana qawwija waslet biex it-temperatura tal-baħar għoliet qabel iż-żmien.